Aktar minn 28,000 tifel u tifla qed jinqdew mis-servizz ta' trasport b'xejn għall-iskejjel tal-Istat, iskejjel indipendenti u skejjel tal-Knisja. Servizz li nieda dan il-Gvern fil-bidu ta' din is-sena skolastika. Spjegat dan Jane Caruana, Manager għat-Trasport u Loġistika tal-Iskema. Meta nqablu l-ammont ta' studenti li qed jużaw is-servizz ma' kemm kellna domanda għas-servizz nistgħu ngħidu li qegħdin naqdu il fuq minn 99% tat-tfal kollha. Ovvjament aħna min-naħa tagħna għadna u sa nibqgħu naħdmu qatih sakemm it-tfal kollha li huma intitolati għal dan is-servizz ikunu qegħdin jieħdu dan is-servizz kif xieraq. Meta nagħlqu n-negozjati f'Awwissu li għadda kien hemm 18 il-operatur li kien se jagħti semu f'din l-iskema. Iżda hekk kif bdiet tikber id-domanda żdiedu l-operaturi u qed iħarsu lejn l-iskema bħala opportunità biex jespandu l-operat tagħhom. Nistgħu ngħidu li llum il-ġurnata biżna l-170 operatur b'kollox li daħlu f'din l-iskema u tajjeb li ngħidu mhux biss żdiedu l-ammonti ta' operaturi, iżda wkoll diversi minn dawn l-operaturi iddeċidew li jinvestu f'ammont ikbar ta' vetturi u anki jkabbru l-vetturi tagħhom. Ġifieri illum il-ġurnata nistgħu ngħidu li qegħdin f'sitwazzjoni biex inkunu nistgħu naqdu iktar u iktar tfal. One News tkellem ukoll ma' John Vella, xufier li ta' kull filgħodu jilqa' l-istudenti fil-vettura tiegħu. Huwa qal li hu sħabu x-xufiera huma sodisfatti ferm bil-mod kif kienet ppjanata din l-iskema. Bħala xufiera sodisfatti ħafna tajjeb. Hemm xi ċertu affarijiet nistgħu nirranġawhom. Hija kollox orajt. Tal-istess sentiment, spjega s-Sur Vella, huma l-ġenituri. Bħala feedback tal-ġenituri, peress li ġiġ bxejn, kontenti. Fil-fatt, dan is-servizz qed iħalli aktar flus fil-but tal-familji li huwa stmat li kienu jħallsu ma' 600 euro fis-sena għal kull wild. Servizz li qed ifisser ukoll ma' 3,000 karozza inqas fit-toroq tagħna u li hu stmat li ħalla impatt ekonomiku pożittiv ta' 15 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.